Fil-qorti Jesmond Mugliett.Xehed li l-attakki kontra tiegħu, kontra martu, kontra l-familja tiegħu mill-blogger nazzjonalista Daphne Caruana Galizia bdew wara li l-mara tiegħu firmat petizzjoni kontra l-proġett tal-Konkatedral ta' San Ġwan li l-moħħ warajh kien Richard Cachia Caruana. Mistoqsi mill-avukat Tony Abela jekk għax tkellem mal-Prim Ministru dwar dawn l-attakki, Mugliett wieġeb illi iva huwa kien tkellem ma' Lawrence Gonzi. Il-Prim Ministru kien wieġeb biss li m'għandux kontroll fuq dak li tikteb il-blogger nazzjonalista Daphne Caruana Galizia. Mistoqsija li xħast il-ħtieġa li jressaq dan l-ilment quddiem il-Prim Ministru, Jesmond Mugliett wieġeb illi huwa jemmen illi Caruana Galizia ma tistax tkun meqjusa bħal li m'għandha ebda rabta mal-Partit Nazzjonalista. Mistoqsi wkoll jekk jorboġġ lil Richard Cachia Caruana ma' dawn l-attakki kontra tiegħu min-naħa ta' Caruana Galizia, Mugliett wieġeb illi ma jeskludix ħaġa bħal din għalkemm żied illi ma għandu ebda provi. Il-każ ikompli f'Novembru li ġej meta mistennijati x-xhieda tiegħu l-eks Ministru Dalli, illum Kummissarju Ewropew.